Programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar fejn illum qed nitkellmu fuq prodott illi huwa l-qalb il-Maltin ħafna hija l-patata. Lino, qiegħed flimkien ma' Lino, bidwi organiku. Lin, il-patata kif tikber, kif niżrawha, nistgħu niżrawha id-dar? Mela, Daryl, ħanejdlek il-patata hija pjanta illi tipproduċi ħafna Malta. Tista' tiżraħħa d-dar iva. Kemm ġo reċipjent żgħir jew anke kull min għandu ruqa ħamrija. Faċli tkabbara. Ma tridx proċess ta' barra minn hawn. Mela kif qed tara di l-patata għandha l-ifilsa lesti, lesta għażrieħ. Semmejthom dawn? Filsa plural ta' feles. Jew lejjun, kollha lejjun. Dak huwa l-feles. Li r-rimja lesta biex toħroġ il-pjanta. Mela din hija żerrija minn tal-patata rqija tas-sajf milli tal-istaġun li għadda. Issa din aħna sejħula l-qudiem patata tax-xitwa. Jiġifieri din tista' tinżera qisu mill-bidu ta' Settembru ngħidu hekk. Hawn min jiżraħ ftit qabel isaqqija u tibqa' tinżera anka sa Ottubru ħanajdu. Skont iċ-ċirkustanzi tal-individu u x'dak għandu f'idejh. Ibisser inti żammejt il-patata żejda li kellek qabel. Ekku, tkun irqiegħa iżomma żerrija. Mela, din tista' tiżraħħa billi tagħmel jekk kienu id-dar kemm tordoma ġol ħamrija jew kompost x'għandek, tittordoma tirittija dawk l-10 centimetri fuqha iva. Jew inkella fil-ħamrija fil-ġardina tagħmel radda ngħidu aħna, jiġifieri qisu kanal, tagħmilha qisu 6 pulzieri sa 8 mbeda minn waħda l-oħra u tordoma bl-istess soli ta' qisu 3 pulzieri ħamrija fuqha. L-art trid tkun maħduma, fertilizzata, mobbija materjal organiku u trid tkun mistrieħa wkoll. Trid ix-xemx imma? Ix-xemx ħafna trida l-patata. Trid it-tisqija, imma għalkemm trid it-tisqija, din tista' tiżraħħa fil-ħamrija nixfa u tħallija sakemm tagħmel ix-xita. Iva, issa jekk jgħaddi xahar ma tagħmel xita, jaqbelek is-saqija. Ix-xita naqset saret. Iva, imma proċess normali li tinżera fin-nixef, jiġifieri ħamrija mhix mduża u ma jiġrilha xejn iż-żerja. Imbagħad jekk tara li se ddum ħafna ikun jaqbel l-saqqi. U wara li żrajta jfisser tfajt dina, tfajta ġol ħamrija, għax taħta 10 ċentimetri, u bdejt insaqija. Kemm ħaddum, jiena taf x'inhu l-interess tiegħi, kemm ħaddum biex tikber biex jien nista' nieħu l-patata u niekol. Meta ħadd bda tiekol, ekku, sibtu jien. Iva, il-patata għandek proċess ta' 3 xhur u nofs bejn wieħed u ieħor. Issa, jekk fix-xitwa ġie l-maltemp u ta' xi kedda qatilha, taqlaħa kif tkun. Imma kif jaqbes 3 xhur tibda tgħid waslet speċi m'għandek ma 3 xhur u nofs. Iħa tikber ħafna? Il-pjanta tal-patata mhux li tikber ħafna eżaġerat, imma kif se nispjega, jekk għandek reċipjent ta' 20 centimetru, waħda tagħmel fin-nofsa. Jekk għandek reċipjent ikbar u volum ta' ħamrija jew fl-art, inti din fl-art tagħmel ambeda ma' 6 pulzieri 8 bejn waħda oħra. U bejn radda oħra għandek dawk il-35 centimetru. Jiġifieri trid spazju mhux ħażin. Issa il-patata ħatkun taħt l-art jew fuq l-art? Fejn ħansibuha? Il-frotta taħt l-art u l-pjanta il fuq mill-ħamrija. Sewa, il-patata ma tridx kura speċjali għalkemm tajjeb illi wieħed ikollu f'idejh ftit kupru ngħidu aħna materjal li jintuża fil-bidja organika. Issa jekk għandek ftit id-dar għax anke n-nida ma tgħux biex irbija, jekk tkun qed tara kuljum taħsilha filgħodu l-aħjar u isek bet il-problemi. Mela, nirringrazzjak Lino, grazzi għall-informazzjoni, nispera li ħafna min nies ħajkollhom ftit patata friska d-dar stess, illi ovvjament jirrealizzaw dejjem aħna nippruvaw ukoll inwasslu kemm hemm xogħol tal-bidwi biex iwassal il-ħaxix id-dar li aħna dejjem nieħduh for granted. Waħna 15 minuti ta' qed nitkellmu għax ix-xogħol jirrikjedi ħafna iktar minn hekk. Nirringrazzjak u nistidilkom biex terġa' tkunu magħna l-programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar.